Rita Entertainment Theatre Academy jippreżenta Kif Online. Bonġu, nilqewkom għal il-konferenza annwali, pero din id-darba se tiġri naqra differenti, se tiġri online. Biex hekk llum il-ġurnata dan l-affarijiet ġew naturalissimi li jsiru online. Però jkun hemm ħafna intoppi kif naqdu ngħidu, insomma affarijiet esperjenzi ġodda. Tajjeb, tuni ftit ċans ħalli naraw hawn x'kulħadd, please. Iva, u nkunu nistgħu nibdew. Wieħed, tnejn, tlieta. Erba, bonġu, 5, 6, 7, 8, 9. Naħseb suppost 10 kienna nkunu veru, ħanar xejn. Iva, u insomma, nistgħu nibdew xorta imbagħad naraw. Jalla imur kollox sew u nkomplu sejrin. Tajjeb. Jimporta Jessica, hej. Tiktir fa'kum cleaner. Iva, ijat ma taxxon, konferenza. Grazzi, Jessica, hej. Iva, skużawni, hemmek kellna nistgħu ngħidu l-ewwel intop minna ħatijaj. Affarijiet li jinqaw. Mela, nistgħu inkomplu. Mela, illum ser nitkellmu fuq kif nistgħu xi dipartimenti li għandna fuq ix-xogħol jaħdmu online. Iva, imma nkunu nistgħu xorta waħda inżommu l-effiċjenza tagħna. X'inhu? Skużi? Kif qed nidher? Issa tajjeb ukoll nan, jista' jkun tax forsi użatu t-tifla. Ħanara żomm daqsxejn ta' biex suppox problema ġiri naraw ma' ħawdu. Minuta waħda ta' please. Ek marrux. Tajjeb. Mela, jimporta? Joġobkom jimporta? Min qed jiekol jagħmel il-mikrofon mute. M'għandniex għalfejn nisemgħu iċ-ċaqli tal-ikel, grazzi. Mela, nistgħu nkomplu x'konna qegħdin ngħidlu. Arissa, bonġu, Sur Busuttil. Tajjeb, aħna għajna li bdejna fuq 10 minuti, Sur Busuttil, ma jimpurtax. Iva, inkomplu. Mela, fuq xiex konna qegħdin nitkellmu kif se nagħmlu biex ċertu dipartimenti jaħdmu mid-dar u nkunu nistgħu xorta waħda inżommu l-effiċjenza. Skużawni farka taqax. L-affarijiet kif jiġru. Kien qatal ftit ħin għax kun marrit li il-battari. Kif Online.